Il-konsekwenzi meta ma tħallax il-dejn jistgħu jkunu serji. Jekk issib diffikultajiet biex tħallas il-pagamenti tiegħek fil-ħin, trid tħares li d-djun li għandek u taqsamhom kif ġej. Djun għal emerġenzi, djun ta' priorità, djun li mhumiex priorità. Id-djun ta' priorità huma dawk id-djun li għandek tħallas l-ewwel. Id-djun ta' priorità mhux neċessarjament l-akbar jew dawk bl-ogħla rati. Id-djun li trid tħallas l-ewwel huma dawk id-djun li se jkollhom effett kruċjali fuq il-futur tiegħek u dawk tal-familja tiegħek bħal ngħidu aħna li titlef darek minħabba li ma żżommx mal-pagamenti tad-dejn b'garanzija jew tal-kera. Li tkun ikkonsidrata fallut minħabba li mtħallas il-kontijiet tat-taxxa. Li jinqatalek id-dawl u l-ilma minħabba li ma tkunx ħallast il-kontijiet tal-enerġija. Għaldaqstant, id-djun li għandek tħallas l-ewwel jikkonsistu minn id-dejn b'garanzija, il-kera u kwalinkwe dejn li għandek marbut ma' darek, it-taxxa fuq it-tħul, il-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali u l-VAT, il-manteniment tat-tfal, ħlas bin-nifs jekk dak li xtrajt ikun essenzjali għalik u djun ġejjin minn użura. La darba tkun ċert li int fil-kontroll ta' djun li għaddi kif semmejt, int allura tista' tibda tiffoka biex tħallas dejn ieħor li għandek. U bekk tikkontrolla d-djun l-oħra li jista' jkollok. Jekk tasal f'dan l-istadju jew int taffordi li tħallas iktar mill-pagamenti minimi fuq id-djun li mhumiex priorità, bħal regola ġenerali, l-ewwel għandek tħallas dawk id-dejn li għandu l-ogħla rata ta' interessi kif jidher mir-rendikont tax-xahar jew ftehim tas-self. Ġemma tissuġġerixxi li tħallas kemm taffordja mingħajr ma tikser it-termini ta' xi ftehim ieħor li jista' jkollok fuq il-kreditu. Madankollu, iċċekkja li ma tiġix mitlub tħallas xi penali jew spejjeż ulterjuri minħabba li tħallas iktar milli jmissek. Id-djun li se nsemmi issa mhumiex ikkonsidrati djun ta' priorità. Cards ta' kreditu, djun relatati mal-katalgi, kreditu tad-djar jew kreditu marbutin ma' ħwienet. Self kurrenti, overdraft, djun tal-bank jew ta' soċjetajiet tal-bini, djun personali, flus imselfa minn għand ħbieb jew membri tal-familja. Jekk m'intix f'pożizzjoni li tlaħħaq mal-ħlas tad-dejn tiegħek, huwa ferm importanti li int mill-ewwel titkellem mal-kredituri tiegħek fuq is-sitwazzjoni li int qed tiffaċċja. Persuni jew entitajiet li selfuk il-flus jistgħu jkunu lesti li jaħdmu skeda għal ħlas lura. L-ar ħaġa li tista' tagħmel hi li ma tkellimhomx għax bekk żgur mhix se tinstab soluzzjoni. Jew li tmur tissellef mill-użura biex tħalles il-kontijiet tad-dejn li jkunu deħlin. ċempel lil min isellef u għajdilhom li ma tistax tħallas il-pagamenti fil-ħin u qara jekk humiex lesti li jibidlu t-termini tas-self u ġib id-dettalji bil-miktub. Żomm f'moħħok ħaġa oħra li ferm importanti. Meta tibda taqa' lura u ma tħallas il-pagamenti tiegħek fil-ħin, għandek ir-riskju li l-klassifikazzjoni tal-kreditu tiegħek titnaqqas. Dan ifisser li l-bank identifikat bħala persuna b'riskju għoli u fil-futur anki jekk tkun ħallast id-djun kollha li kellek, il-bank ma jkunx lest li jerġa' jselfek. Il-Bank Ċentrali ta' Malta iżomm reġistru persuni li għandhom kreditu ta' aktar minn 5,000 euro. Dan ifisser li banek oħra qegħdin jiġu immwissija dwar il-kreditu pendenti tiegħek u jekk dan il-kreditu jirriżultax mill-fatt li qiegħed tkun tard fil-ħlas tad-dejn tiegħek. Ir-riżultat ħari huwa li mhux biss il-bank oriġinali tiegħek jista' jirrifjuta applikazzjoni għas-self li inti tista' tagħmel fil-futur. Il-banek l-oħra jistgħu jiddeċidu li ma joffrulekx self minħabba li int ġejt identifikat bħala persuna li mhijiex affidabbli.